Nsemmilkom ftit mumenti wara tmiem il-logħba bejn Cagliari u Inter, logħba li l-Inter rbaħna bl-iskor ta' 2 xejn, logħba ma ngħidu hekk, tranquilla għal darb'oħra, logħba li rbaħna b'mod kontrollat u nistgħu ngħidu illi hija logħba fejn naħseb għal kontra ta' ħafna minnkom kelli nażel il-protagonista tagħha illum semmur għal Turam illi veru ma skurjax imma kellu sem tajjeb ħafna sew fil-gowl tal-wieħed b'xejn ta' Dumfries meta ta' assist perfett. U wkoll għat-tieni gowl l-assist il-bċet tal-ballun bejn Turam u Di Marco li eventwalment tumma twassal biex Lautaro Martinez skurja il-gowl ta' 2 b'xejn. Forzi ħafna qed jistennew dak l-ewwel gowl ta' Turam, biss kolli ngħid li dawn iż-żewġ logħbiet il-Franċiż għamel wirja tajba ħafna u nistgħu ngħidu hekk tista' miż-żewġ logħbiet li rajt ninsab sodisfatt ħafna bil-wirja ta' Lilian Thuram. L-ewwel taqsima fejn rajna Inter ta' kwalità, nfakkarkom ukoll diġà qed nara xi messaġġi li qegħdin live għal daqstant min irid jitkellem jista' jitkellem, issa mbagħad se nirrispondikom ukoll. Konna qegħdin ngħidu fl-ewwel taqsima rajt futbol ta' livell għoli ħafna, ta' kwalità għolja ħafna u ukoll kontra jgħin biex ikollna 3 punti li fil-ferma tiegħi kienu importanti ħafna anke biex inżommu l-pass tal-Milan, nżommu l-pass tan-Napoli, illi rebħu kif ukoll nibdew naqtaw timijiet bħal Juventus għalkemm għadna nibdew evolviri, Roma u Lazio illi fallew għalkemm il-mantra tiegħi hija li fis-serje A kull punt jgħod, anki jekk il-punt indaqs ifissru decider jew konfront dirett, imma importanti li nirbħu u bħalma anke fuq forum soħra interessi jiġri li jrid madwarna tmet li nibqgħu nirbħu aħna jista' jiġri li jrid. Lura l-logħba l-Inter li konna qed ngħid fl-ewwel taqsima dejjem konna perikolużi. Diversi plejers li kellhom logħba tajba, Turam kien tajjeb, Dumfries ħadd pjaċir l-iskurja wkoll. Di Marco, Lautaro illi kienu nistgħu ngħidu hekk eċċellenti, fit-tieni taqsima mbagħad isna battejna ftit u rajt naqra inizjattiva min-naħa tal-Cagliari. Lupumpu kien perikolus ħafna għalkemm naħseb illi l-kol li jagħmel ir-referi li ma jagħtix il-penalty hija tajba il għaliex fil-fema tiegħi fittex ukoll il-fawl u mbagħad rajna Sommer li l-unika okkażjoni li l-unika ċans li kellu irnexxielu iwieġeb b'mod eċċellenti. Bravi ragazzi, fil-fatt ukoll għandha xi kummenti Chris Cilja, grande partita iva naqbel miegħek Chris. Etienne xwiereb, logħba tranquilla għal darba bla ICG forza Inter per sempre li Etienne s'issa għandna fl-ICG ma kellniex bżonnu ħanejdu hekk. Raymond Mifsud qed ifakkarna fid-derby imma d-derby għatfadallu biss fadallu boħra qabel id-derby. Etienne xwiereb Çalhanoğlu defenda ta' vera llum fil-fatt ukoll proset Etienne punt ieħor li xtaqt inqajjem qed jaqra tajjeb il-logħba Çalhanoğlu naħseb illi jekk sar xi xogħol biex jitrasforma ruħu f'dak ir-rwol li kien ta' Brozovic naħseb illi llum Ċala għamel il-parti tiegħu b'mod eċċellenti, jiġifieri punt ieħor pożittiv minn din il-logħba anke l-bidliet kienu naħseb tajbin illum u ta' min isemmi illi naħseb fil-pjan tattiku ta' Inzaghi ser naraw il-bidliet bejn il-ġnub ikunu
fuq l-ordni tal-ġurnata il għaliex jidher li għandna 4 wingers tajbin. Mela, għal-kifjata din il-logħba ħarsitna tmur l-ewwel nhar il-ħamis il-Polozz ta' Champions League fejn l-Inter se nkunu fit-tieni faxxa u nisperaw falla li ma nibilgħu xi kanna oħra bħalma s-soltu nħobbu nibilgħu fil-Polozz. Kif ukoll nhar il-ħadd li ġej logħba importantissima kontra Fjorentina li ma nistgħux infallu ħalli għall-inqas immorru għall-waqfa b'9 punti. Iżjed kummenti Darren Paġ, logħba eċċellenti, logħba tranquilla, plens maquda, tim maqut. Insitt miegħek break fejn hemm l-għaqda hemm is-saħħa. Joseph Brinkat, oġobna ħafna Stefan De Vrij illum. Kalm, tranquill u dejjem moton. Joseph ħan saqsina għadu ma tsew li naqsaw minn qed sekunda jil-puntaj ħafna fuq De Vrij. Ok, bħalissa ma ċerbi illi huwa imweġġa u il-propja titola huwa ċerbi, imma naħsbu li la jirkupra għandu jingħata aktar ċans De Vrij jiena fil-fema tiegħi iva għalkemm la ċerbi li rajna s-sena l-oħra wera li għatfadallu joffri. Ovvjament dan huwa sinjal tajb anki meta niġu għall-squad rotation issa li minn wara l Settembru l rridu nilagħbu 3 logħbiet fil-ġimgħa. Frattesi iktar logħob iktar gols ngħid jien qed jinxwiereb. Naqbel Kwisċilja għadda kumment illi diġà semmejna anki fuq il-Kolombjan illi qiegħed jidħol tajjeb. Darren Paġ jiena tlieta ta' wara bħalissa l-opinjoni tiegħi għat-terbi De Vrij bastoni bla dubju, ovvjament qed nitkellmu fuq il-plejers li għandna bħalissa u Joseph Brinkat appuntu qed jaqbel miegħi wkoll li hemm ħafna logħob u li De Vrij huwa ċerbi jistgħu jalternaw easy. Tajjeb ħafna wkoll illi ikollna appuntu żewġ stimijiet illi ikunu jistgħu ibidlu anki bħala kif qed ngħidu squad rotations. Issa rridu niftakru li wara l-waqfa jibda jkollna logħbiet kull kull tliet ijiem. Ovvjament l-enfasi fuq il-gruppi ta' Champions League hija li jekk jiġu grupp idealment irridu nipruvaw neħelsek mill-ewwel imma fuq dik nitkellmu nhar il-ħamis iżjed kummenti Manuel Gawci naħseb li mingħajr Brozovic iżjed immexxu il-ballun. Damien Vella saqsa ilha li qed jipprotestaw il-kurva, jiena fil-fatt ma smajt xejn, biss forsi nisma' naqra xi kummenti mingħand Japri wieħed dawk li jkun dejjem San Siro jew xi YouTubers bħal Mastrangelo forsi jkunu jafu, jiena issa ma naf xejn. Kwisċilja semma kumment fuq is-suq ta' trasferimenti fuq hekk nista' ġa ngħidilkom minn issa li nhar it-tnejn 11 ta' Settembru ser nitkellem fuq is-suq ta' trasferimenti, mhux ħanitkellem qabel. Nicolas Scott, il-Kolombjan kien qisu garna fl-aħħar staġun li mal United Assija fi Krossja. Niki, ħanistennew ftit fuq il-Kolombjan, ħanaraw qassejġ kemm dal-istaġun. Biss għalissa ma ngħid xejn. Ħalli nifhmuh. Qed jinxwiereb nisperaw li Mkhitaryan mhux gravi. Ifhimni, jekk Miki li wkoll rajnih b'xi silġ meta jinqala ma jkunx disponibbli nhar il-ħadd jiena ninsab perswad illi sew Frattesi u sew Għażlan u sew Sensi huma 3 riservi illi jistgħu jkunu utli għall-kawża tagħna. Personalment naħseb li kelli nagħżel wieħed minn dawn b'xi post Mkhitaryan jiena naħseb li għandu jkun Frattesi. Imma ovvjament issa rridu naraw kif se jiżviluppaw l-affarijiet minn issa l quddiem. Mela, jiena għalissa nixtieq naqafaw anzi 3 messaġġi importanti illi nixtieq inwassal. L-ewwel nett saċar kull semmu fuq id-dinja inter waset lil Zek Muscat illi skurja fit-tmiem il-ġimgħa
fil-lob tiegħu fil-kampjonat jidher li Portugiż, Żer Muscat li wkoll huwa plejer internazzjonali Malti u supporter tal-Inter. Tieni net nixtieq nagħmel ukoll avviżżar lill-membri tal-Inter Club Malta illi nhar il-Ħadd għandna l-laqgħa ġenerali, nieħu pjaċir jekk nara attendenza għal din għall-laqa kif ukoll għall-elezzjoni li se jkun hemm tal-Kumitat. It-tielet ħaġa biex nerġgħu nidħlu lura għall-orbita tal-Kamra Sportiva dan il-programm minn hawn ftit ieħor se jkun fuq il-YouTube channel tagħna għaldaqstant tinsewx tidħlu hemm tafsu tisik is-subscribe jekk għadkom m'għamiltuhiex u wkoll ukoll għalli ma titilfu xejn il-kontenut li noħorġu wara il-live. Joseph Birkat qed jgħidilna wkoll proset li l-tedit huma bħalma qal ukoll membru fil-programm Bigzone illum għandu pjetta splendida ġewwa Franza. L-appuntament tiegħi magħkom ser ikun għal nhar il-ħames li ġej fit-8 fejn ser nkunu qed niddiskutu l-polos ta' Champions League li jibdew ħajtilgħu fis-6 ċarmu għat ma jkun il-nofsija parma li fingers crossed illi ma jkollni xi katusa fil-gruppi. Mil-bqija jiena ħana laqgħu il-lejl it-tajjeb sempre forza Inter u l-ħamis niltaqgħu għal bottaw risposta imbagħad il-bank għall-Inter Fiorentina. Kull